Biskuttun ieħor magħna George, insellimlek. Hello, good evening, good morning, good afternoon. Ma min trid tilab Marita jew ma' Francis, tiftakara? Ġeneralment inċempel ximkien jgħidu li t-tenur ngħidulhom le mhux eżatt minix tenur imma nkanta. Oriġinarjament il-bidu kellu jkun li kellna nagħmlu album ta' 13 track u nifqu hemm. U mbagħad ma kien hemm dawk tal-linja doqqek ting. Antiki, ma nftakar. U d-dendal maħħa. Jiena mill-Brażil, adopted mill-Brażil u Dwardu adopted mill-Romanija. U għamilni għatibkix, għax itnej li ħna konna sirna nafu li ħna adopted teta zaħira. Essaċ rabbejtek, minix għammok, tifimni Kament ta' sir mistoqsijiet. tafa, di. Kelli xie 8-9 naħseb. Sexy iktar mill-Malti. Il-laħwa laħwina. Itfulu l-maj. Ħalli namillu kuraġġ. Ivan, kelmu, Ivan ġew id-nej. Qed ngħidu affarijiet interessanti. Id-diskuti miegħu f'id-nej, Ivan. Kieku żewġ ta' 21 u kellek it-tfal, għandek tifel daqsu, ta' 33. Bilix nitħaqlek biex kun taf. Hello, daddy. Isma' jien niġi jiena nider missieru, imma tidher nannu, ha? Mela, jien darħuħ, iż-żajr. Stasja. Jien pastas, għadek għasħatni. Isma ġibulu kafa jahra ħajot, kuti għad jixarbu, u ġibulu stro. Naħseb xi tbissima, ġibna kont se ngħidilkom ċajta ma rridtux tisimgħuha, ħobb tisma' ċajt, mela ħa nalaq ċajta. Dak kif jagħmel ħafna freestyler. Mela, qabel Irid jalaqu billi l-ewwel immurien fejn irid nibata u ngħidilha come here. u kellkom oħra kienet U waqta naqa ħanaraw biċċa. Ara ġej. Podcast bil-Malti dan u l-biskuttin. A kappella u koll. Dalu l-biskuttin u kulħadd jgħid li jrid għax dan huwa l-aqwa u l-aħjar.